Skopri l-fojjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba. Fuq il-gżejjer Maltin, illum kien ftit imsaħħab li saħħab minn ħina lieħor bħal bied iżolat tax-xita, l-ogħla temperatura 15-il grad Celsius. Xita fl-aħħar 24 siegħa 0.3 mm. Xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 358.1 mm. Nagħtu ħares li kif mistenni jkun għadha t-temp u fl-erba tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun xemxija u ftit imsaħħab, rih mit-tramuntana forza 4 li jdur lejn il-grigal forza 2. L-ogħla temperatura mistennija tkun ta' 15-il grad Celsius, b'inqas temperatura 9 gradi Celsius. Temperatura tal-baħar 15-il grad Celsius, indiċi ta' raġġi UV 5. Il-ħamis, it-temp mistenni jkun xemxi bi ftit sħab. Il-ġimgħa, xemxi jew ftit imsaħħab. Is-sibt, ftit imsaħħab. Il-ħadd, ftit imsaħħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġibrilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Skopri l-fojjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba'.